Fi żmien tal-arriva f'Malta saru ħafna żbalji, iżda dan il-Gvern huwa responsabbli u tgħallem mill-iżbalji li saru taħt Gvern preċedenti. Kliem il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi meta kien qed jitkellem fuq One Breakfast il-ġimgħa filgħodu. Il-Ministru spjega kif bħalissa qegħdin fl-istadju li jiġu verifikati l-aħħar affarijiet sabiex jiġi ffirmat il-ftehim. Għati tiġu 140 karozza ġodda, f'jannar il-kumpanija tidħol, però gradwalment bil-mod il-mod tibda ddaħħal is-servizzi għax anki fejn jeħtlu l-biljetti, irridu s-sistema li jkunu bil-kartu da fett tittam l-infrastruttura. Fri anki hemmhekk, anki taħriġ tal-drivers u tal-mod kif jiġibu ruħhom man-nies. Irridu jsiru mod professjonali. Dwar il-kritika tal-Partit Nazzjonalista dwar is-sussidju li se jingħata, il-Ministru rimarka kif bl'10 miljun euro sussidju li l-Gvern preċedenti kien qed jagħti lill-Arriva li msemmija kumpanija fallit mir-rotot tagħha. Apparti minn hekk kien hemm id-differenza fil-prezz ta' bejn il-biljetti tal-Maltin u dawk tat-turisti, xi ħaġa li swiet minn tal-anqas 6 miljun euro. Autobuses de Leon se żżid 3 miljun kilometru oħra f'rotot u trid iżjed vetturi u għalhekk il-bżonn li jiżdied is-sussidju, speċjalment minħabba l-aspetti soċjali li ġor miegħu dan il-qasam. Jekk ma tridx tagħmel sussidju ma sussidju, il-biljetti il-fers ma jkunx affordable ħadd, ħadd ma jużhom u ħadd ma jxiftja fuq trasport pubbliku u jkollna konsegwenzi kbar għal pajjiżna. Mizzi qal li dan il-Gvern mexa b'mod trasparenti u ħalla lil qorti tiddeċidiji, għal kuntrarju ta' dak li qed tipprova tgħid l-Oppożizzjoni. Mizzi qal ukoll li waħda mill-kundizzjonijiet li jenfasizza fuqha kienet dik li bħala Ministru għandu jkollu id-dritt għal monitoraġġ. Bħala Ministeru jien għandi dritt ukoll illi jkolli monitoraġġ in real time inkunu nafu eżatt x'inhu jiġri jekk waqfet karozza kien bidli ġveru jekk bagħtux il-karozzi. Il-kuluri tal-karozza tal-linja l-ġodda se jkunu aħdar ċar u abjad. Dwar id-daqs tagħhom il-Ministru qal li se jkun hawn karozzi b'daqsijiet differenti skont ir-rotot li jkunu magħżulin għalihom u l-lokalitajiet.